B'daqqa ta' pinna l-ħamis filgħodu ġie ffirmat il-ftehim ta' trasferiment ta' art bejn Sport Malta u l-klabb tal-basketball tal-Hibs. Il-ftehim ġie ffirmat minn Luciano Busuttil f'isem Sport Malta u mid-Direttur Ġenerali tal-Hibs Basketball Roni Kallejja. Il-klabb tal-basketball tal-Hibs li jmur lura għall-1984 huwa fost l-eqdem tim tal-basketball f'Malta u li bħalissa qed iħarreġ madwar 250 persuna tetajiet differenti fid-dixxilpina sportiva tal-basketball li issa se jkollu art ta' 1300 metru kwadru b'ċens għal 45 sena biex jimpena padiljun ieħor f'tefa ta' ġebla l-bot minn dak li hemm f'Kordin Raħal ġdid. Dan il-ftehim wasal wara snin ta' ħidma. Tant li f'Mejju tal-2017 il-klabb kien iffirma ftehim mal-Gvern dwar l-art li lura fi żmien kien hemm fabbrika. Aħna dal-padiljun fil-verità nagħmlu użu tiegħu u nixxerjaw ħanka ma' xi sports oħra. Mentri jekk ikollna padiljun li jkun esklusivament kważi għal basketball li nistgħu nżidu anke sezzjonijiet ta' taħriġ ma jkollniex għalfejn nikru anke korts oħra matul l-istaġun li renta ovvjament dejjem titla biex nippruvaw nżidu dejjem it-taħriġ. Ħajtina options oħra ikollna dan l-art fejn nistgħu nibnu dan il-padiljun ġdid. Iċ-ċermen ta' Sport Malta, Luciano Busuttil, sostna li permezz tal-art l-qdiet jistgħu jkabbru l-operat tagħhom biex jilħqu aktar tfal u żgħażagħ. Bl-art hija tagħti l-ikbar riżorsa li għandna f'pajjiżna wara r-riżorsa umana. Allura il-klabb jista' juża din il-faċilità, ovvjament qed iħallas kera li hija sussidjata b'95% il-prezz tagħha minn Sport Malta, istak il-babin irid imbagħad aktar il-qudiem ikollu l-faċilità tal-kommerċjalizzazzjoni tal-premises biex ikun jista' jaqlaw l-flus minflok joqgħod jitlob l-assistenza diretta mill-Sport Malta. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport, Clifton Grima, qal li permezz ta' aktar investiment fl-isport, it-tfal jissawru valuri importanti. Din hija l-ispirtu li rridu inkomplu naħdmu fih, spirtu fejn permezz tiegħu naraw l-isport bħala parti integrali mill-iżvilupp sħiħ ta' tfal tagħna. Żvilupp sħiħ li jrid jiġi melħuq permezz ta' sistema edukattiva li tgħallem li tfal tagħna jirraġunaw b'mod anke kritiku u anke l-aspett fiżiku, l-aspett sportiv illi jsawwar fina dawk il-valuri li tant huma importanti.